Is-sena li għaddiet il-konsum tal-elettriku żdied bi 12.5% meta mqabbel mal-2016. Fl-istess perjodu l-ġenerazzjoni tal-elettriku żdiedet b'5.8%. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-2017 il-ġenerazzjoni tal-elettriku minn sorsi ta' enerġija nadifa fil-biċċa kbira minn pannelli tax-xemx żdiedet għal 6.5%. Fil-fatt iktar minn 94% tal-ġenerazzjoni tal-elettriku minn ejjun li jiġġeddu saret mill-pannelli tax-xemx. L-NSO li jippubblika l-istatistika muġbura mill-Ene Malta qal li l-konsum tal-elettriku jilħaq l-aqwa tiegħu fix-xhur sħan ta' Lulju u Awwissu, meta l-konsum jaqbes l-450 megawatt. Qal li Awwissu li għadda reġistra l-ogħla żieda biktar minn 16% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena illi għaddiet. Kważi terz tad-domanda l-elettriku f'Malta tintuża fix-xhur tas-sajf meta bejn Lulju u Settembru tal-2017 intużat 31% tal-ġenerazzjoni tal-elettriku. L-NSO żied jgħid li fl-2017 il-ġenerazzjoni tal-elettriku laħqet kważi 2,400,000 megawatt kull siegħa. Kważi 38% tal-ġenerazzjoni tal-elettriku kienet ġejja mill-interconnector. Iċ-ċifri juru wkoll li meta mqabbel mal-2008 l-emissjonijiet fl-arja matul is-sena li għaddiet naqsu biktar minn 1,300,000 tunnellata ta' emissjonijiet fl-arja.